Il-Kummissarju tal-Pulizija għandu jiġi magħżul biż-żewġ terzi tal-Parlament u għandu jkun persuna li ma jħares lejn wiċħat u jaċċerta li ssir ġustizzja. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt l-intervista li saritlu l-ħadd filgħodu fuq Net FM wara li ftit tal-jimilu ġie żvelat li l-kuntratt ta' Angelo Gaffà se jiġi mġeddet għal 4 snin oħra. Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jressaq mozzjoni fil-Parlament bilan li l-Kummissarju tal-Pulizija jiġi magħżul biż-żewġ terzi, sistema simili għal kif jiġi magħżul il-President. Evidentement hija temda biex jipproteġi l-interessi ta' wħud mafjużi u kriminali u l-interessi tal-Partit Laburista. U għalhekk anke tkellim ċar il-bieraħ li le m'għandux jibqa' hemm. U l-Gvern kellu jieħu azzjoni. Hemm bżonn jinħatar anki hawnhekk bid-2 terzi ħalli jkun hemm aktar fiduċja fil-Kummissarju, ħalli jkollna verament Kummissarju denji se nkunu qegħdin bħala partit din il-ġimgħa inresqu allura l-Parlament liġi li tirrifletti dak illi aħna rridu jinbidel. Apparti minn hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Robert Abela falla kompletament milli jħoss il-polz tal-poplu u kompla jħares l-interessi tiegħu u ta' sħabu u kien għalhekk li żamm lil Angelo Gaffà għaliex huwa maħtuf mill-Gvern Laburista. Bernard Grech fakkar ukoll li Angelo Gaffà m'għamel l-ebda investigazzjoni brabta ma' l-iskandlu tal-Vitals u l-investigazzjonijiet li saru kienu biss mill-Maġistrat Gabriella Vella illi kienet qed tiġbor evidenza għall-inkjesta maġisterjali. Bernard Grech li jekk il-Kummissarju tal-Pulizija jintgħażel biż-żewġ terzi, pajjiżna jista' jkollu kummissarju li verament jaċċerta li ssir ġustizzja kif ukoll li jġib l-interess tal-poplu Malti u Awċi l-ewwel u qabel kollox.